F'April, il-numru ta' viżitaturi fi stabbilimenti ta' akkomodazzjoni f'pajjiżna żdiedu bi 17% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. U f'April stess, il-numru tal-jieli li dawn qattaw fl-istess stabbilimenti żdied bi 11.7%. B'hekk pajjiżna kompla fix-xejra pożittiva fejn jidħol is-settur turistiku u l-qasam tal-akkomodazzjoni. L-istatistika tikkonferma li l-viżitaturi f'akkomodazzjoni kollettiva bħal lukandi, guest houses, hostels u villaġġi turistiċi telaw għal 166,721. Is-sena li għaddiet dawn kienu jlaħqu l 142,488. Dawn il-viżitaturi f'dawn l-istabbilimenti f'April qattaw medja ta' 4.9, tnaqqis minn 5.2 tal-istess xahar is-sena li għaddiet. Bħal fix-xhur ta' qabel, il-lukandi ta' 4 stilel kellhom l-ikbar sehem fin-numru tal-jieli bi 48% tat-total. It-total tal-jieli mqattajn fl-istabbilimenti ta' akkomodazzjoni kollettiva telgħu għal 824,005 il-jieli. Intant fl-istess xahar is-sena ta' qabel, il-numru tal-jieli kien ta' 11.7% inqas, jiġifieri 737,471. B'hekk ir-riżulta li fl-ewwel 4 xhur tas-sena in-numru ta' viżitaturi żdied b'16.5% għal total ta' 508,119. Fl-istess xhur in-numru tal-jieli żdiedu bi 8% biex sal-aħħar ta' April kważi laħqu 2 miljun u 500 lejl.